Għal dawk li jħobbu l-mużika u d-divertiment, bħalissa l-post fejn għandhom ikunu huwa il-Belġju. Hemm jinsab għaddej wieħed mill-ikbar festivals mużikali fid-dinja, l-isem Tomorrowland, fejn l-eluf jiddivertu f'atmosfera li min esperjenza jiddeskrivija bħala maġika. Iżda dawk li x-xogħol, il-finanzja u l-loġistika ma ħallithomx jaslu sal-Belġju se jkunu jistgħu jieħdu toma żgħira ta' dak li huwa għaddej nhar is-Sibt fil-Marsa. Hemm se jsir il-kunċert Unite with Tomorrowland. Żurna l-aħħar tħejjijiet fejn l-organizzaturi spjegawna li fil-kunċert se jieħdu sem DJs ta' fama internazzjonali, fosthom DJ Snake li huwa magħruf għad diski Turn Down for What u Bird Machine. U la darba l-kunċert jismu Unite with Tomorrowland ma jonqsux il-kollegamenti mal-Belġju, filwaqt li anki l-palk l-intrama jagħti idea li tiġbaħ lil dik fis-sit ewlieni ta' Tomorrowland. Huwa kunċett li ħajsir f'7 pajjiżi oħra, apparti l-Belġju. L-event ħajibda fis-satejn ta' nofsinhar, sas-satejn ta' filgħodu, ħajkun hawn mix ta' line-up lokali u internazzjonali, live show dirett mill-Belġju, li ħajkun show sinkronizzat ta' pyros u special effects, u ovvjament kunċett li jattira eluf ta' persuni. Il-kunċert attira wkoll numru ta' persuni barranin lejn pajjiżna. U l-organizzaturi qed jiddeskrivu l-kobor tiegħu bħala wieħed li ħabbata mal-Isle of MTV, tant li huma eluf dawk li mistennija jgħaddu sigħat jisfnu jiddevertu mal-mużika li se tindaq fil-Marsa. Ovvjament Tomorrowland hija brand internazzjonali, dis-sena ġol Belġju minbieħu 360,000 biljett, apparti li t-8 events l-oħrajn li ħajsiru madwar id-dinja. Malta ħajġu nies minn 50 pajjiż differenti. Ovvjament għandna DJs ta' fama internazzjonali bħal DJ Snake, Dubs u Laidback Luke li kollha l-ewwel ħajdoqqu fil-main stage il-Belġium u mbagħad isifru biex jagħmlu l-performance tagħhom fuq dal-istage. Biex hekk dik ta' 29 ta' Lulju se tkun lejla oħra mill-isbaħ taħt sema sajfija f'pajjiżna. Din id-darba iktar għażżagħżagħ